Is-Sindku ta' Ħallija Ian Castaldi Paris irriżenja minn Sindku u mill-Partit Nazzjonalista. Fittra li bija informa bir-riżenja lis segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Chris Said, Castaldi Paris qal il-pożizzjoni tiegħu fil-Partit Nazzjonalista m'għadix tenibbli. Fittra oħra din id-darba indirizzata lis segretarju eżekuttiva tal-Kunsill Lokali, Castaldi Paris qal aktar minn hekk. Castaldi Paris tqar li filwaqt li jifhem li r-riżenja tiegħu tista' tfisser diżappunt kbir għal ħafna nies, ir-responsabbiltà politika titlob li la darba ma tkunx stmat mill-partit li tkun tirrappreżenta ma jkunx hemm skop tieqpa' f'kariga. Jgħid li sabiħ li tkun f'kariga jekk il-ħidma f'dik il-kariga twettaqa' b'appoġġ u b'fiduċja ta' min jagħtihilek. Innotar Castaldi Paris kien ilu snin Sindku ta' Ħallija u għal xi snin serva wkoll bħala President tal-Kulleġġ tal-Kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista. B'reazzjoni għal din ir-riżenja, Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista qal li jirrispetta d-deċiżjoni ta' Ian Castaldi Paris u jaċċetta ir-riżenja. Fl-istess ħin Said qal li kien sorpriż b'din id-deċiżjoni iżda jirrispetta. Said qal ukoll li l-Partit Nazzjonalista jibqa' miftuħ għal kull min irid jagħti s-sehem sieħ tiegħu biex imexxu lil pajjiżna l qudiem.